Partit nazzjonalista maqut li jkun lest imexxi lil dan in-nazzjon. Kien dan il-messaġġ li waslu żewġ kelliema fil-mass meeting tal-Indipendenza imtella mill-Partit Nazzjonalista Alex Perici-Kalascione u Charles Bonello propju fil-qofol tal-Festi tal-Indipendenza. Is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello semma kif il-Partit Nazzjonalista jinsab lesta biex iservi għaliex qed iħares biss lejn il-ġid tal-pajjiż. Partit Nazzjonalista qiegħed hawn. Voċi waħda, rieda soda, b'determinazzjoni, niddefendu sal-aħħar lil din Malta tagħna. Charles Bonello saħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jirbaħ l-qlub tan-nies id fit magħhom u hawn sellem lil kull min ħadem għall-partit u għall-pajjiż b'tislima speċjali għall-ħidma li saret fl-aħħar snin minn Adrian Delija u Bernard Grech. Hemm l-arma tal-partit li taqadna l-koll flimkien. Il-koll u liet partit wieħed. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici-Kalascione sellem il-ħidma tal-eks Prim Ministru ta' Malta George Borg Olivier mis-Sir Malta Indipendenti u kif hu serva lil pajjiżna politiku li ħafideħ pajjiż kolonja u tanna nazzjon. Il-kap ta' dak iż-żmien George Borg Olivier ta' lil pajjiżna l-aqwa rigal li seta' qattaħ f'dak il-moment importanti taħ it-tama. Taħ-it-tama għal-preżenti u għal-futur. Taħ-it-tama għal-kull fejn seta' jilħaq pajjiżna jekk jiġi mmexxi kif suppost. Alex Perici-Kalascione saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jikteb kapitlu ġdid u taħt it-tmexxija ta' Alex Borg ser ikun qed jimmarka paġna ġdida għal pajjiżna. Ejjew għalhekk inkunu aħna lkoll flimkien l-awturi ta' din l-esperjenza ġdida fil-partit tagħna. Umbagħad bħala awturi ejjew flimkien nikdbu paġna ġdida fl-istorja tal-partit tagħna. Umbagħad wara li nkunu ktibniha ejjew nagħmlu minn din il-paġna friska u mqanqla l-istorja ġdida għal pajjiżna kollha kemm hu. Waqt dan il-mass meeting spikka l-entużjażmu kbir ta' dawk preżenti, familji, żgħażagħ u nies ta' kull età li wieġbu b'saħħa s-sejħa li jagħmel il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Alex Borg biex bekk ġew fit-tmiemhom iċ-ċelebrazzjonijiet organizzati fl-aħħar jiem fi Pjazza Tritoni.